Fl-ewwel żjara tiegħu fil-Libja minn mindu sar Prim Ministru ta' Malta, Joseph Muscat esprima kliem ta' apprezzament lejn l-akkoljenza tal-poplu Libjan. Illum nista' ngħid li ġejna għand il-ħbieb u sibna bib miftuħ u nirringrazzjak tal-li f'din iż-żjara għamilnija mhux biss waħda ta' korteżija u ta' ħbiberija, imma bid-delegazzjoni ta' livell għoli li ġibt bid-deputat Prim Ministru tiegħek bil-ministri differenti stajna fis-sigħat li għaddew bdejna għamilna pedamenti għal numru ta' ftehimiet li nittama li jseħħu fix-xhur li ġejjin. Id-delegazzjoni Maltija kienet milquha fl-ajruport ta' Mitiga fi Tripli minn delegazzjoni Libjana imexxija mill-Prim Ministru Libjan Ali Zeidan. Min hemm iż-żewġ delegazzjonijiet baqgħu sejrin il-lukanda Korintja fi Tripli, fejn iż-żewġ Prim Ministri kellhom taħdidiet fil-magħluq. Fit-tmiem din il-laqgħa żewġ Prim Ministri indirizzaw il-mezzi tax-xandir. Joseph Muscat ħabbar li l-Ministru għall-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi u l-Ministru Libjan għaż-Żejt u Gass bdew jiddiskutu d-dettalji ta' kif iż-żewġ pajjiżi jistgħu jilħqu ftehim dwar l-akkwist u l-importazzjoni taż-żejt. Aħna min-naħa tagħna mhux ħanejdu li wasalna imma naslu meta naslu u l-iżgur huwa li llum kien bidu tajjeb li jieħu ħallu l-affarijiet jieħdu il-kors tagħhom, żgur imma nnutajt rieda min-naħa Libjana li verament ikun hemm fl-aħħar u kif jixraq bejn żewġ pajjiżi ġirien ta' xulxin ftehim f'dan il-qasam ta' Joseph Muscat assigura rrieda li għandu l-Gvern Malti biex ma jiqpawx ifriżati l-assi tar-reġim qadim Libjan f'Malta u ħabbar li qed isiru diskussjonijiet dwar kif jista' jkun iffaċilitat li vjaġġar bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Prim Ministru esprima l-apprezzament tiegħu għall-istedina tal-Prim Ministru Zeidan biex kumpaniji Maltin joperaw fil-Libja. Kemm il-Prim Ministru Malti kif ukoll dak Libjan qablu dwar l-importanza tas-sigurtà bejn iż-żewġ pajjiżi. Muscat saħaq li Malta ma tistax titħalla waħedha biex taffaċċja l-immigrazzjoni irregolari. Bżonn ta' effort konċertata minħabba s-sitwazzjoni ġeografika kif inhi. Il-fema tagħna hija li qegħdin naraw fl-aħħar Gvern Libjan li fil-verità għandu mhux biss bil-kliem imma bil-fatti l-intenzjoni li jikkollabora b'dal qasam. Min-naħa tiegħu Ali Zeidan sostna li dawn il-laqat u ttew it-triq għal kooperazzjoni akbar bejn Malta u l-Libja. Il-Prim Ministru Libjan saħaq li l-Gvern u l-poplu Libjan qed jaħdem bi sħiħ biex ineħħi l-perċezzjoni li nibtet meta l-pajjiż kien taħt mexxija tar-reġim ta' Gaddafi. Hemm bżonn sostna Zeidan li jinstabu mekkaniżmi li permezz tagħhom tkun tista' tinħoloq relazzjoni ġdida bejn iż-żewġ pajjiżi demokratiċi. Jakkumpanjaw lill Prim Ministru fil-Libja kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella, il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia, il-Ministru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi u l-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella. L-erba' ministri kellhom diskussjonijiet separati mal-uffiċjali Libjani li jservu fl-istess karigi rispettivi fil-Libja.